Grazzi. Din kienet il-kelma ewlenija li ntqalet mill-President ta' Puttinu Cares Angel Kuxkiri f'kumment lil dan l-istazzjon propju fil-jum tal-maratona ġbir ta' fondi. Bil-maratona tingħata bidu ftit wara d-9 ta' filgħodu fil-jum tal-ġimgħa l-kbira, Kuxkiri spjegat kif din il-maratona hija waħda kruċjali għall-ħidma ta' Puttinu hekk kif setejn biex jitwettaq il-proġett ta' 29 appartament ġdid f'Londra. Tali proġett li se joffri wkoll tama ġdida għal familji Maltin u Għawċin li jkollhom jivvjaġġaw lejn Londra għal kura. Qegħdin niġbru għaliex Puttinu Cares għandu proġett ġdid ġewwa ċ-ċentru ta' Londra. Proġett li ħajkollu 29 appartament li nkunu nistgħu intuhom kompletament b'xejn lil familji li qegħdin jitilgħu fl-isptarijiet f'Londra. Kuxkiri għaddit l-appell tagħha wkoll biex kull min jista' jagħti l-parti tiegħu u jħalli jismu f'dan il-proġett li qed jitqies bħala wirt storiku. Jitemet tirringrazzja lill poplu Malti u Għawċi ta' kemm hu ġenerus u jaħseb fil-pazjenti. Nirringrazzjawkom ta' kemm intom poplu Malti u Għawċi tassew ġenerus. Grazzi.